Kien maħbub minn bosta. Dr. Victor Calvagna li kien konsulent fil-pedjatrija ħalla din id-dinja propju ġimgħa wara li ddaħħal l-Isptar Mater Dei għall-Kura. Kienu għal-ħabta ta' 8:30 ta' 28 ta' Diċembru fil-għaxija meta t-tabib Victor Calvagna ta' 63 sena mill-Musta iddaħħal l-isptar f'qada kritika wara li kien ittajjar minn karozza waqt li kien għaddej jiġri waqt it-taħriġ tiegħu bis-swit l-Akwarju Nazzjonali l-Qawra. Puttino Kers li taħħa Victor Calvagna kien president selmet il-memorja tiegħu u fissritu bħala bniedem umli u li dejjem taħajtu għat-tfal morda u għal-ġenituri li tant kien iħobb. Puttino Kers tqarret li Dr. Calvagna dejjem għallem lin-nies kif ikunu ta' servizz għall-oħrajn mingħajr ma jippretendu xejn lura. Hija ringrazzjatu wkoll tal-eżempju u l-valuri sbieħ li rawhem f'ta' madwaru. Kienu bosta li malli nxterdet l-aħbar tal-mewt ta' Calvagna u rew is-soba tagħhom għal din it-telfa. Fost dawn fuq il-paġna tiegħu fuq Facebook, il-Prim Ministru Robert Abela sellem il-memorja ta' Dr. Victor Calvagna u fil-waqt li bagħat il-kondoljanzi lil martu Carmen, it-tfal u lill-familja kollha ta' Puttino, qal li dan it-tabib mhux se jintesa' qatt u li l-ebda kliem ma jista' jkun biżżejjed biex jiddeskrivi il-ġid li għamel. Anke mart il-Prim Ministru Dr. Lydia Bela selmet lil Dr. Calvagna. Qalet li bħal Malta kollha tinsab imnikta u mbikma bit-telfa ta' Dr. Calvagna. Lydia Bela fissret lil Victor Calvagna bħala tabib impeccabbli li salva tant ħajjiet. Spjegat kif huwa ta' tama ġdida lil tant tfal. Kien id-dawl ta' bosta fl-iktar żminijiet diffiċli. Bl-arfin u l-wens bid-bissima u bl-umilta tiegħu sostniet mart il-Prim Ministru. Minnaħa tiegħu il-Partit Laburista sellem ukoll il-memorja tat-tabib maħbub. Martina Fenek li kienet waħda mill-pazjenti ta' Calvagna kitbet li 10 snin ilu tilfet lill-omma bil-kanċer, dik li tagħta l-ħajja u llum tilfet dak li reġa' ta' ħajjita lura wara li kien fejjaqa mill-kanċer. Fenek tkellmet dwar il-kuraġġ u t-tama li żera fiha Calvagna tul il-proċess kollu tal-marda. Iddeskrivietu bħala persuna li tagħti kuraġġ lil dak li jkun. Semmiet ukoll diversi memorji iżjed sbieħ bħal meta tal-aħbar li kienet fieqet mill-marda tal-kanċer u diversi esperjenzi oħrajn barra minn pajjiżna. Martina Fenek sejħet lil Victor Calvagna bħala eroj għal ħafna. Calvagna llum m'għadux magħna, imma kliemu u l-azzjonijiet tiegħu ser jibqgħu magħna. Kien bniedem li ma jaqtax qalbu u li l-isfidi kien jidħlilhom bir-ras. Naf it gives you a perspective, ma tidra ma taqtax qalbek. Jekk l-affarijiet jibdew ġejjin għax fit-triathlon, you have to deal with situations li jkunu vera at the limit. Tifhem fil-ħajja l-istess. And that teaches you.